Ir-rata tal-qatt f'pajjiżna hija t-tielet l-inqas fl-Unjoni Ewropea. Dan skont statistika tal-Eurostat li juriet kif ir-rata ta' qatt matul ix-xahar ta' Mejju kienet ta' 5.7%. Din hija t-tielet l-inqas rata fl-Unjoni Ewropea. Kienu biss l-Awstralja u l-Ġermanja li rreġistraw rata ta' qatt inqas minn ta' Malta. Din hija wkoll lanqas rata ta' qatt li ġiet irreġistrata f'Malta mindu l-Eurostat bdiet tiġbor l-istatistika tagħha fuq pajjiżna f'Jannar tas-sena 2000. Lanqas li qatt kienet niżlet qabel ir-rata tal-qatt f'Malta kien ir-riżultat ta' 5.9% f'Marzu tal-2008. L-istatistika tal-Eurostat turi li sa Ottubru 2013 ir-rata tal-qatt kienet żdiedet għal 6.6%. Iżda mbagħad bdiet nieżla u sa Mejju li għadda kien hemm tnaqqis ta' 0.9%. Dan it-tnaqqis kien id-doppju ta' dak irreġistrat fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. B'hekk mentri f'Marzu 2013 pajjiżna kellu l-ħames lanqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea, f'Mejju niżlet għat-tielet l-inqas. Il-Gvern qal li dawn ir-riżultati impressjonanti iġibu fix-xejn il-propaganda firħa li saret f'dawn l-aħħar xhur li l-qatt f'Malta qed jiżdied. Stqarrija tal-Gvern kompli tgħid li dan huwa riżultat ta' żieda ferm qawwija fin-numru ta' impjiegi f'pajjiżna. Fakkar kif l-aħħar rapport ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea innota li matul 2013 pajjiżna kellu l-aqwa rata ta' żieda fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea u kien bassar li fl-2014 kien se jkollu t-tieni l-aqwa rata, dik ta' 2.1%. Fil-fatt statistika tal-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ tindika li n-numru ta' nies fuq ir-reġistru tal-qatt f'Mejju naqas għal 7,141. Dan meta sa Jannar l-ammont ta' nies fuq ir-reġistru kien ta' 7,789. F'erba' xhur kellna tnaqqis ta' kważi 650 persuna jirreġistraw, jew tnaqqis ta' aktar minn 5 kuljum. Il-Gvern temm jgħid li dawn ir-riżultati li huma frott il-politika ekonomika pożittiva mħaddna minn din l-amministrazzjoni mistennija ikomplu jitjiebu.